sejħih bil-ward u għal-mar. We don't need the words. Għax it-tobba ġardiniera jiziraw l-ossessjoni fantazija, protezzjoni bħal mulmax. Biċċa xogħol tajba jgħidu li ma tixjieħ qatt. Bħal kummedja Il-Marit Immaġinarju li Molière kiteb iktar minn 300 sena ilu. Kumedja li se tkun interpretata mill-grupp teatrali Du bejn il-ġimgħa u l-ħadd fis-City Theatre il-Belt Valletta b'isem mużikali tal-grupp Kazinska. Żorna prova ta' din il-kummedja li tkompli żżid mar-repertorju kulturali u teatrali ta' pajjiżna. Oh, xed jagħmlulek ċkejken tiegħi? Ħannini! Storja li segwi lill-Largan, sinjurun misħud bil-fissazzjoni li dejjem ma jiflaħx. U għaldaqstant hu l-vittma ideali biex it-tobba ibellawlu pirmli u ingwenti bla-doċċ. Id-disprat biex ikollu tabib fil-familja, Argan jipprova jżewweġ lil bintu f'familja ta' tobba. Fl-istess waqt, it-tieni mara tiegħu moħħa kif se tobromlu ġidu qabel ma jmut. Tiżwieqa ta' karattri li jduru ma' raġel marraq bil-flus u fil-fissazzjoni tiegħu. Min jipprova jikkonvinċih li mhux marit u min jipprova jisloħlu flusu. Din l-aħħar biċċa xogħol ta' Molière bit-traduzzjoni għal Malti minn George Cassola u bid-direzzjoni ta' Chris Gatt mimlija daħk, mużika u anke naqra sfin. Biċċa xogħol li minkejja snin baqgħet relevanti. Għax ngħiduha kif inhi, donnu kollha rridu ngħixu għal dejjem imma wħud il-ħin kollu jaħsbu li se jmut. Ara kif qed timlini kol nibilja. Qalbi, ikkalma jsejja taħdi xek qalbi. Ħlisni minna, please, ħlisni minna.